jisimnina t-tart lecturer tal-medja fl-Istitut tal-Art u d-Design fil-ħdan l-MCAST u bħalissa jiena wkoll il-koordinatur tal-Dipartiment tal-Medja. Xi ħaġa sabiħa hija li il-Dipartiment tal-Medja hija l-ewwel dipartiment hawnhekk lokali li jgħallem il-prozizzjoni fil-medja, jiġifieri ma jgħallimx teorija biss, ma jgħallem kemm teorija kemm il-prattika. Ġiet waqfet il-Media Cast speċjalment minħabba l-fatt li huwa importanti li l-istudenti jieħdu a very close experience ta' dak li jistgħu jesperjenzaw fil-qasam tal-industrija tal-medja kemm lokali kif ukoll barranija. Il-proċess tal-Media Cast huwa minħabba l-fatt li jekk ikollok production house interna jiġifieri fl-MCAS, inti tista' tirrispondi għal ċertu domandi u ċertu demands u ċertu standards bħalma l-istess eżatt bħalma tirrispondi production house outside the institute. Jiġifieri prattikament waqfet il-Media Cast biex l-istudent jieħu esperjenza vera simili ta' kif u jew hi ħaj esperjenza wara li joħroġ mill-istudji akademiċi tiegħu hawnhekk fl-MCAS. Il-Media Cast twaqfet minħabba proġett partikulari li għadu għaddej sissa li jismu Intminent. Intminent huwa l-ewwel programm televiżiv li xandar fuq il-Malti li mamul kollu mill-bidu sal-aħħar minn studenti tal-medja. Jiġifieri meta ngħid kollu mill-bidu sal-aħħar jiġifieri kemm il-pre-production, il-production u l-post-production isiru hawnhekk għaw ġew jintużaw studios il-PBS u il-Media Cast tħares lejn l-standards u l-valuri tal-kontenut li qed jiġi trasmess f'dal programm Intminent. Allura meta għamilni l-ewwel darba s-sena l-oħra fuq il-Malti, il-Media Cast ġiet żviluppata dak iż-żmien qed insemmu s-sena skolastika li għaddiet. Il-Media Cast huwa tim. Watim huwa familja żgħira li għandu madwaru bħala core students li meta ngħid core students jiġifieri studenti li huma mingħajrhom żgur ma jiġri xejn. Kważi mid-student, kważi mid-student tal-medja biss. Imma barra minn dawk li hemm l-istudenti tal-medja hemm ukoll studenti li jiġu hawnhekk fl-Istitut tal-Art u Design bħal studenti mill-Graphic Design, studenti mill-Interactive, etc. etc. li jieħdu pjaċir jitlu bisħab ma' studenti oħra tal-medja biex jitellgħu proġetti. Il-medja Cast niddiskrivija bħala familja żgħira jiena, fejn għandek min imexxi u fejn għandek min itella' l-programmi. Sissa l-Media Cast tellat diversi, tellat mill-qasam ta' televiżjoni li huwa dal-proġett li nisperaw li jibqa' sejjer jismu Intminent li huwa proġett kulturali li xandar fuq il-PBS. Mbagħad tellat diversi proġetti ta' advertising u anka xi short films. Sena l-oħra konna kuntenti wkoll li bdew ix-short films ingħataw żewġ awards quite prestigious fl-opinjoni tagħna li huma amateur awards ma ttieħdu minn studenti bħalkom tal-medja li kienu jistudjaw il-medja fl-ewwel sena tagħhom ukoll. Barra minn hekk tellajna xi advertising campaigns ukoll għal-competition fl-Lussemburgu bis-sena wkoll u ittieħed it-tieni premju mhux lokali imma internazzjonali f'dil kompetizzjoni.
l-ikbar opportunità li nistanejt huwa l-opportunità li l-istudent jesprimi lilu nifsu. Hemm dmirijiet ukoll mhux scotch free kulħadd jitfa' il-kontenut kif ġipu laħħa, huwa jgħaddi minn channels ta' assignments, jgħaddu minn channels ta' teorija prattika u l-istudent jkollu dak iċ-ċans li jesprimi lilu nifsu using u jutilizza l-equipment li għandna hawnhekk l-iskola. Il-xi ħaġa sabiħa wkoll hija li l-equipment huwa ta' ċertu kalibru, ta' ċertu standard li kif l-student jitgħallem dak l-equipment meta jiġi għand il-MediaCast, dik l-equipment fuq filming, fuq editing, fuq sound recording, etc. etc. dak l-istess proċessi huma applikabbli bl-istess standards li tirrikjedi l-industrija kemm lokali kif ukoll barra minn Malta. Jiena l-kollegi tiegħi kollha l-istess hemm għandna. Qegħdin tim ta' seba, tim ta' seba, tim verament speċjalizzat f'kull qasam f'kull qasam tal-medja u nixxerjaw eżattament il-bandil li jġib miegħu li tipprova tikkejterja għall-familja kif tagħmel student. Aħna qegħdin imqasmin fil-qasam differenti, hemm minnu speċjalizzat fuq sound, hemm minnu speċjalizzat fuq l-editing. Jien min-naħa tiegħi d-duty tiegħi huwa fuq il-produzzjoni. Jiġifieri inħares li l-produzzjonijiet ikunu ta' ċertu livell u ta' ċertu standard u li jkunu kapaċi biżejjed biex jikkompetu jew kellha jiġu uriti f'mainstream television.